Sakemm Pietru stqar li Ġesuwa huwa l-Messija binalla l-ħaj imqanqal mill-Ispirtu t'Alla, nimmaġina jien li mtela xi ftit b'sens ta' gburija li kien laqat il-musmar fuq rasu. Imma meta Ġesu jispjega fit-triq li kellu jkun Messija tad-tbatija, tal-mewt, tal-passjoni, Pietru ibiddel il-burdata. Alla ħares dan jgħaddi minn għalik mulej. Pietru jesprimi s-sentimenti tagħna illi forsi fil-fond tal-qalb tagħna nirraġunaw imma l-ħajja nisranija hija biss salib, sagrifiċċju, mewt għalija nnifsi. Insellmilkom u nistedinkom għal 301 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Mhux l-ewwel darba min forsi huwa bieret fil-fidi jew min ma jemminx jgħid li nsaru ma' dawk il-persuni li jbatu. Imma meta Ġesu jistedinna nerfgħu s-salib tagħna ta' kuljum, nitilfu ħajjitna biex niksbu l-veru ħajja. Taħseb int naħsbu aħna li qed jistedinna biss għad-tbatija? Ma jidhirlix. Naħseb illi meta Ġesu jsejħilna biex bħalu nerfgħu salibna ta' kuljum, nitilfu ħajjitna, li Mgħallem ikun jistedinna nidħlu fil-loġika tal-imħabba u tal-imħabba bla kundizzjonijiet għall-oħrajn. Ġesu jaċċetta it-triq tas-salib, Ġesu jaċċetta li jsir il-sir, iċekken lilu nnifsu, jiżvojta lilu nnifsu. Ġesu jażel li jaffaċċa it-triq tad-tbatija, il-Kalvarju, imma mhux għall-gost tad-tbatija, imma biex jingħata fl-imħabba kompletament għalija u għalik. Il-loġika tas-salib hija l-loġika tal-imħabba bla kundizzjonijiet. Il-loġika tas-salib u allura anki l-loġika tan-nisrani hija dik ta' Ġesu, illi niġu msejħa li f'ħajjitna ma nkunux magħluqin f'bozza fina nfusna, inħobbu lilna nfusna biss, ma ninfetħu biex inħobbu lill-oħrajn, anki meta dan jitlob minna għotja, sagrifiċċju u forsi f'mumenti importanti anki tbatija. U għas-sagrifiċċju hija tbatija tal-imħabba. U għas-salib illi bih nitalmu ninataw lil ħaddieħor. Kull fejn isejħilna l-mulej skont l-istat tagħna fil-ħajja. Fil-Magħmudija ġejna mmarkati bis-sinjal tas-salib imqaddes. Jalla l-loġika tas-salib, il-loġika tal-għotja fl-imħabba tibqa' mmarkata fina sal-aħħar, sakemm rebbieħ ħin ma' Kristu insaltnu għall-eternità. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.